Ġitina ugrata li u l-fazi ta' immodernizzar u rinnovar tal-librerija pubblika ċentrali b'investiment ta' 340.000 euro. U l-fazi ta' xolijiet rat il-ristrutturar ta' sezzjoni mill-parti tal-arreja adulti, rinnovar ta' aperturi sistema ta' partitioning bil-ħġieġ u numru ta' interventi għal aktar aċċessibilità. Il-librar nazjonali Cheryl Falzon għalet li se tkompli it-tieni fazi, fejn isir x'kaffar tradizzjonali tal-kotba, reading hubs, 3D printing u virtual and augmented reality, kif ukoll spazju għal korsijiet u attivitajiet edukattivi u rikreattivi regolari. Inna mis-sezzjoni tal-adulti fejn fija ħandaħlu apparti l-librerija per sew il-kotba ħajkun hawn stations tal-PCs, ħajkun hawn reading hubs u ħajkun hawn ukoll maker space. Maker space huwa spazju fej ħajkun hemm il-poplu jista' jesperjenza 3D printing, per eżempju, augmented reality, virtual reality, korsijiet bħal per eżempju dis-sena ħajkonna kors ta' graphic novels. Ikun hemm spazju fej jistgħu jkunu kreattivi. Dan l-investiment ġie inawgurat mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonici. L-spjega l-bidliet li esperjenzaw il-Multa Libraries fl-aħħar 10 snin. Fosthom il-bidla tas-sistema kompjuterizzata tal-librariji, kif ukoll l-introduzzjoni tal-kotba elettroniċi b'xejn. Investiment ta' terz ta' miljon euro biex issa din il-parti tal-librerija ċentrali ġiet tilqa iktar it-tfal, ġiet tilqa iktar l-adulti u nkomplu resqu l-ktieb fiċ-ċentru tal-qalb u l-moħħ tal-poplu Malti Għawxi. Din il-ġurnata kienet imsawra wkoll bi-programm ta' attivitajiet fosthom mis-sezzjoni ta' digitalizzazzjoni ta' Heritage Malta, Saving Our Blue Campaign u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.